Ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-EX Foundation li se jwassal għal proġett dwar għarfien ikbar kif edukaturi jistgħu jifhmu u jgħinu studenti li huma fuq l-ispettru tal-awtiżmu. L-assistent direttur għall-Edukazzjoni Inklusiva fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni, Josen Girxi, spjegat kif bħala parti mill-proġett diġà sar xi xogħol fosthom l-għażla tal-persuni li se jaħdmu ma' tfal bl-awtiżmu. Dan sar minn professjonisti dwar l-awtiżmu mir-Renju Unit fejn fasslu taħriġ apposta. Identifikaw anka huma flimkien magħna il-gaps ta' training li stajna nifukaw fuqhom li fosthom kien hemm ansjetà, challenging behavior meta jkunu b'mod sensorjali, meta anka l-HOD inclusion tagħti training fuq liema aspetti tista' u fil-fatt ġie mfassal 3-day training għat-apposta l-Malta. Waqt li ffirmar ta' ftehim kien spjegat ukoll kif sa issa diġà ġiet identifikata l-isfida li l-professjonisti jkunu aġġornati b'mod kontinu mal-aħħar riċerka u strateġiji użati bħala appoġġ lill-studenti fl-ispettru tal-awtiżmu. Dan filwaqt li diġà tellgħu xi workshops lil kapijiet tad-dipartimenti mit-taqsima tal-inklużjoni, edukaturi għall-inklużjoni kif ukoll kapijiet ta' skejjel tal-istat, indipendenti u tal-Knisja. Dawn setgħu jikkontribwixxu għall-identifikazzjoni ta' nuqqasijiet fis-sistema edukattiva fuq studenti bl-awtiżmu biex dawn jiġu mifhuma u mejjuna aħjar. L-EX Foundation se tkun qed tisponsorja biex jitwettaq dan it-taħriġ. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Claire Zamiċwireb spjegat li t-taħriġ huwa vjaġġ li se jissarraf f'opportunità biex jagħmel differenza sinifikanti fil-ħajja ta' persuni b'diżabilità. Tara il-tfal fil-klassi kif jiġu trattati, tfal kif jgħidu fuq tfal oħra. U ħafna labeling illum il-ġurnata u ħassejt il-bżonn, ħassejt void fejn nistgħu nimlew biex ikun hemm iktar tagħlim x'nistgħu nagħmlu għal dawn tfal biex nippreparawhom iktar huma u jikbru u għal meta jikbru. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni Frank Fabri faħħar il-Fondazzjoni għal dan il-pass li fi kliemu għarfet l-importanza biex tikkollabora mal-Ministeru biex il-qasam edukattiv jilqa' u jifhem aktar studenti kif ukoll il-familjari tagħhom. Il-Ministru Evarist Bartolu sostna li kemm fil-qasam tal-edukazzjoni kif ukoll dak tax-xogħol hemm bżonn li nkunu aktar inklusivi u għandna nifirxuha mas-soċjetà kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.